L-iskejjel tal-Knisja ħerġin minn kariżmi differenti. Kull entità reliġjuża jew ta' djoċeżi jew is-soċjetà tal-mużew iddeċidew li fil-missjoni tagħhom jiftħu skola biex jgħaddu dak li jridu għall komunità għas-soċjetà llum. U allura dan id-dokument jiġbor dawn il-ħsibijiet kollha fi ħsieb wieħed l-iskejjel tal-Knisja x'inhu huma, għalfejn jeżistu l-iskejjel tal-Knisja, lil min iridu jwasslu. U qed ngħid lil min mhux xiex għaliex iridu waslu l-persuna ta' Ġesu. Wara dan id-dokument huwa l-bidu ta' triq oħra issa kif flimkien ħanaraw li dak li hemm miktub fid-dokument jasal billi nwasslu l-persuna ta' Ġesu. L-edukaturi huma l-qofol ta' dak kollu li nagħmlu fl-iskejjel tagħna. Dak kollu li aħna nagħmlu bħala amministraturi, management, eċetera, huwa li nagħtu support li dak li jiġri fil-klassi, fil-workshops, fil-grounds tal-PE, eccetera. Dak huwa xogħol importanti, mela l-edukatur huwa kruċjali illi l-identità tagħna Kattolika jgħixuha fil-mod ta' kif huma jaħdmu, jgħixu, jibnu relazzjonijiet mal-istudenti tagħhom. Jiġri mhux biss li jgħalmu kif jgħalmu huwa importanti ħafna, imma kif jibnu relazzjonijiet, kif jakkampanjaw l-istudenti fid-diffikultajiet tagħhom, dak kollu huwa messaġġ qawwi ta' kif ngħixu l-Vanġelu fil-ħajja tagħna. B'riflessjoni sħiħa ta' dak illi aħna u ta' dak kif naħdmu ma' xulxin, id-dokument ma joħroġ dogmi ta' kif għandna nġibu ruħna jew m'għandniex inġibu ruħna. Iva jitkellem fuq non-negotiables bħala prinċipji li għandhom ikunu ta' direzzjoni għalina. Imma huwa aktar huwa qafas fejn aħna nirriflettu biex x'in inħossuna mifxula b'dawk li huma l-isfidi li qed naffaċċaw ta' kuljum. Nistgħu nirreferu għalih u nistgħu nagħmel qafas lejn fejn qed jiddirezzjonana, lejn xiex għandna nħarsu. Fl-aħħar mill-aħħar il-mudell huwa wieħed, il-figura ta' Kristu u l-eżempju li hu tagħna. Il-Knisja hija l-familja li tinkludi l-kulħadd u li miftuħa l-kulħadd. Il-fatt dan qed naraw ħafna aktar issa meta għandna diversi nies ta' kulturi differenti uħud minnhom ukoll Kattoliċi li jiffurmaw parti mill-Knisja Kattolika hawnhekk. U l-iskejjel jgħinu lill-istudent biex japprezzaw lil nies oħra huma minn fejn huma ġejjin imma jipprezzaw tassew u jistmawhom bħala ġbija Alla. Kull persuna hija ġbija Alla.